Waqt il-kampanja elettorali li għandha twassal għall-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali fil-25 ta' Mejju li ġej, il-Partit Laburista se jkun qed joħroġ b'numru ta' proposti għal kull lokalità. Dan ħabbru l-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat waqt l-ewwel programm 2505 li xandar fuq 1-2 filgħaxija. Għandna manifest elettorali għal kull lokalità, proċess ta' konsultazzjoni li ilu għaddej xhur sħaħ mexxih tajjeb ħafna Daniel Mikallef bl-għajnuna ta' Mario Fava, illi naraw in-nies li qegħdin diġà fil-Kunsill x'jaħsbu, in-nies fil-lokalità x'jaħsbu u għal kull lokalità żgħira kemm żgħira, kbira kemm kbira f'Malta għax għandna setta proposti flimkien ma' proposti ġenerali illi fil-fema tiegħi ħajkun qegħdin jagħtu nifs ġdid importanti ħafna lill-lokalitajiet. Huwa rrimarka li l-ħidma li qed issir mill-Ministru Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis fil-Kunsilli Lokali qed tidher sew. Madankollu, il-Partit Laburista għandu f'moħħu li l-Kunsilli Lokali ikollhom aktar viżibilità u saħħa billi jkunu protagonisti fil-bidliet ta' pajjiżna. Ħanitlu f'dimensjoni ġdida ta' Kunsilli Lokali dwar kif il-Kunsilli Lokali jistgħu jkunu at the forefront tal-riformi kbar li qed jisiru u li ħajsiru fil-pajjiż, tal-bidliet kbar fil-pajjiż, mhux il-Kunsilli Lokali ikunu iva la qed jagħmilha l-Gvern u mbagħad wara jagħmluha wkoll il-Kunsilli. Le. Din id-darba bħala Partit Laburista l-idea tagħna hija li jekk ħajamel xi ħaġa il-Gvern jekk ġejja bidla fil-pajjiż, Kunsilli Lokali ħajkunu fuq quddiem nett ta' dik il-bidla. Tkellem dwar kif il-Kunsilli Lokali se jingħataw nifs ġdid fosthom bil-proġetti li qed isiru fit-toroq mill-Gvern. Proġetti li qed iħallu iktar flus fil-but tal-Kunsilli hekk kif m'għandhomx aktar responsabilità tal-manutenzjoni tat-toroq. Muscat qal ukoll li jekk individwu ma kienx sodisfatt bis-sindku li kellu, hemm kandidati oħra li ħerġin f'isem il-Partit Laburista. Jekk inti kien hemm kont qiegħed f'lokalità fejn inti s-sindku tal-Partit Laburista m'għoġbokx ta' kif ħadem, l-għasla mhux ma tmurx tivvota. L-għasla tmur għandek lista ivvota l-ħadd ieħor. Bir-rispett kollu fuq il-lista tal-Partit Laburista għalhekk hemm nies differenti illi qegħdin jikkontestaw. Temm jgħid li f'dawn l-elezzjonijiet il-mira li jkunu konfermati Kunsilli Laburisti fil-waqt li jissaħħu dawk li ma kinux. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.